Aħna ma mmexxux dan il-pajjiż biex ikollna l-poter fidejna. Dan il-moviment imexxi għax irid iwettaq il-ġid u jikseb il-ġustizzja soċjali ma' kulħadd. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'ċelebrazzjoni li fiha ġie mfakkar l-44 anniversarju ta' Malta Ħilsa, hekk kif tenna li din il-kisba hija l-boxla li għandha dejjem tigwidana lejn fejn iridu mmorru. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru tkellem dwar il-prinċipji li bihom mexxa l-Partit Laburista tul is-snin. Huwa fakkar ukoll li f'dawn il-jiem qed tiġi mfakkra r-rebħa elettorali ta' sanilu u l-10 sena ta' Gvern Laburista, e kif sostna l-importanza tal-umilta kontra l-arroganza. E kif kienet titkellem fuq l-ewwel sena ta' ħidma ta' Gvern Laburista, il-Prim Ministru semma ħemel ta' miżuri u għediet li wassal il-Gvern fl-aħħar xhur fosthom iżidiet fi-Children's Allowance u l-pensjonijiet, il-miżuri għal first time buyers u miżuri fis-settur edukattiv. Fil-fatt hawnhekk Dr. Roberta Bela ħabbar li l-Gvern se jkun impenjat li jżid l-istipendji. Iż-żgħażagħ illi jintilfu mis-sistema edukattiva dejjem jonqos iżda għad baqa' li jinkwetani huwa li dawn jitilfu futur aħjar għalihom. Fl-istess ħin imbagħad l-ekonomija tagħna tant qiegħda toħloq impjiegi ta' kwalità li min iħaddem mhux qed isib ħaddiema biżżejjed. U huwa għalhekk li nista' nħabbar illejla li qed nippjanaw biex nerġgħu nollu l-istipendji għal kulħadd. Iżda fuq quddiem nett għall-istudenti illi jażlu karrieri f'setturi li l-ekonomija tagħna huwa l-aktar illi għandha bżonn. Intant il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar li l-Partit Nazzjonalista jrid biss li jkollu l-poter, e kif għamel anke fil-Parlament Ewropew il-ħamis kontra pajjiżna. Ħadd ieħor iħobb u għandu kilba l-poter aktar milli jħobb lil Malta. Ħadd ieħor suppost Maltin bħalna dawn użaw lil pajjiżna, pajjiżhom stess wara kollox, bħala tarka biex jiddefendu pajjiż ieħor barrani fil-Parlament Ewropew. Sal-bieraħ dan, sal-lum stess dan, għax dak il-pajjiż li ieħor barrani importanti għalihom aktar minn Malta tagħna fiċ-ċirku tal-poter Ewropew. Ħadd ieħor is-saħħa tiegħu u tagħha ġewwa Brussell jużawhom biex idajfu u mhux biex isaħħu lil Malta għax il-poter kollox għalihom mhux l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru sostna kif fil-waqt li dan il-partit ifakkar il-passat Bozza jitkellem, joħloq u jwettaq il-futur ukoll. Il-Prim Ministru enfasizza kemm il-poplu Malti u Awċi għandu għal xi ikun gburi li appoġġja dan il-moviment. U semma wkoll kif lan ta' dan il-Gvern mhuwiex biss li jwettaq il-programm elettorali imma li permess tiegħu naslu lejn soċjetà aktar ħanina u lejn ġustizzja soċjali li twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar. F'dan id-diskors il-mexxej Laburista sellem il-memorja tal-eks Prim Ministri u eks mexxejja Laburisti Dom Mintoff u Karmenu Mifsud Bonnici waqt li sellem il-memorja tal-eks Ministru Laburista il-Professur Edwin Grech. Il-Prim Ministru għala id-diskors tiegħu b'messaġġ ċar. Il-kelma tiegħi mal-poplu Malti hi li se nibqgħu immexxu b'imħabba lejn kulħadd, immexxu bi prinċipji ta' ġustizzja soċjali, valuri sodi biex intejbu is-soċjetà li ngħixu fiha lil uliedna nagħtuhom l-aqwa futur lill-anzjani tagħna wens u sostenn wara tant ħidma lil ħaddiema tagħna u l-familji tagħhom l-aqwa kwalità tal-ħajja għax aħna l-moviment ta' dan il-poplu ħabriki, il-moviment tal-ħaddiema u ta' min ħaddem għax aħna nemmnu fil-potenzjal ta' kulħadd għax aħna lill-Għawdex u Malta tagħna inħobbuhom Malta l-ewwel u qabel kollox flimkien se nibqgħu ninexxu viva Malta Ħilsa! Wara dan id-diskors il-mexxej Laburista Roberta Bela xell l-urna fuq l-għolja tal-Ħelsien wara, akkumpanjat minn Martu Lidja, poġġew bukketta l-fjuri f'riġlien il-monument li jfakkar din il-ġraja storika.